Mill-ewwel ta' Jannar daħlet fis-seħħ il-miżura tal-miscarriage leave. Dan se jfisser li ommijiet li korru tqala se jibdew jibbenefikaw minn 7 tiem leave mingħajr telf ta' paga u mħallas kompletament mill-gvern. Dan il-leave jingħata mhux biss lill-om imma anke lis-sieħeb jew sieħba tagħha. F'kummenti ma' One News is-Segretarju Parlamentari Dialogu Soċjali NDL Lul qal li din miżura fost oħrajn li daħlu fis-seħħ din is-sena bil-għan li jsostnu lill ġenituri kemm finanzjarjament kif ukoll psikoloġikament. Dan il-leave li hu l-ewwel ta' tip tiegħu fid-dinja japplika meta korriment iseħħ qabel 22 ġimgħa ta' tqala u se jingħata lil kull koppja rispettivament jekk humiex miż-żewġin jew humiex tal-istess sess. Aktar minn hekk dawn l-istess koppji se jingħataw appoġġ psikoloġiku u mingħajr ħlas bħala parti minn dan il-pakkett soċjali favur il-familji f'pajjiżna. Mill-bidu ta' din is-sena l-ġdida l-ewwel darba wkoll kull omm milli twellet tarbija mejta wara 22 ġimgħa ta' tqali intitolata għall fsieħ tal-maternità. Dr. Ellul fakkar li dawn il-bidliet jiżdiedu wkoll fuq il-fatt li ġenituri li jitilfu lit minuri issa huma intitolati għal 7 tiem ta' bereavement leave. Dan japplika għas-settur pubbliku anki privat għal dawk li jaħdmu full-time, part-time jew self-employed. Is-Segretarju Parlamentari temm jgħid il din l-assistenza finanzjarja li qed jagħti l-Gvern hi possibbli grazzi għall-ekonomija b'saħħitha li llum qed igawdi pajjiżna waqt li hi messaġġ lil familji li mhumiex waħedhom fi żminijiet diffiċli u jixirqilhom ħin ta' privatezza u mistrieħ. Enfasizzaw ukoll li matul l-2026 il-Gvern qed ikompli jniedi iżjed miżuri favur il-familji fosthom l-estensjoni tal-leave tal-maternità u l-paternità.